Sewwieq ta' mutur ta' 45 sena residenti Birzebbuġa tilef ħajtu wara li kien involut f'inċident ta' traffiku. L-inċident seħħ għal-ħabta tal-10 tal-ħadd filgħodu fi-triq Għajn Tuffiħa fl-Imġarr. Min investigazzjonijiet preliminari riżulta li għal xi raġuni kien hemm impatt bejn mutur u karozza tal-linja li kienu qed jinstaqgħu f'direzzjonijiet opposti. Il-missier ta' żewġ titfal kienet isuq mutur ta' tip Honda filwaqt li l-karozza tal-linja kienet qed tinsaq minn ġuvni ta' 22 sena residenti ħaż-Żebbuġ. Fuq il-post issejjaħ tim mediku iżda sfortunatament is-sewwieq tal-mutur ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Intant diversi esperti nħattru biex jassistu f'inkjesta maġisterjali filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Mill-profil tiegħu fuq Facebook huwa ċar kemm dan ir-raġel kellu għal qalbu il-muturi. Kienu ħafna dawk li minuti wara li ħarġet l-aħbar xokkanti ħallewlu messaġġi pubbliċi fuq Facebook fejn iddeskrivew bħala raġel eżemplari, raġel tal-familja u kollega mill-aqwa. F'inċident separat ommu bint ittieħdu l-isptar Mater Dei għall-kura wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku il-ħadd wara nofsinhar. L-inċident seħħ għal-ħabta tas-sija fi triq il-Kappillan Mifsud fil-Ħamrun. L-om ta' 42 sena residenti San Ġiljan li kienet qed issuq karozza ta' tip Toyota Vitz tilfet il-kontroll u baqgħet dieħla f'karozza li kienet ipparkjata fit-triq. Magħha passiġġiera kellha lil binta ta' 5 snin. It-tnejn sofrew minn ġrieħi ħfief.